Aktar minn nofs ix-xogħol ta' restawru konservazzjoni fuq il-faċċata tal-Knisja Parrokjali ta' Qrendi huwa lest. Dan tħabbar waqt żjara fuq il-lan tax-xogħol mis-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Chris Bonnet, xogħol li jinkludi restawr fuq il-faċċata tal-ġemp tal-Knisja u s-Sagristija. Dan il-proġett qiegħed isir b'investiment ta' 84,000 euro u li 80% minnhom huma ffinanzjati minn fondi Ewropej mill-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali. Fil-fatt grazzi għal dawn il-fondi qed isir dan ir-restawr minħabba li l-faċċati prinċipali u sekondarji tal-Knisja Parrokjali ta' Qrendi iddeterjoraw matul is-snin. Xogħol kien jinkludi tindif, speċjalment ta' qatt kbir ta' siment li kien hemm fin-naħa t'isfel tal-Knisja madwar il-Knisja kollha. Fil-waqt li wkoll ħafna ċarċir ta' ilma u dbajja tal-ilma fuq il-naħiet ta' fuq tal-Knisja. Ix-xogħol kien jinkludi wkoll bdil ta' ġebel li kien deterjorat ħafna, speċjalment f'partijiet tal-gwarniċi u dekorattivi. Il-kappellan ta' Qrendi Fader Mario Sajt qal li bis-saħħa tal-fondi Ewropej l-Knisja ta' Qrendi qiegħda tgawdi minn dan il-proġett li se jsebbaħ il-Knisja u se jservi biex mhux biss il-Maltin imma anke t-turisti li jżuru Qrendi igawdu mill-wirt storiku f'din il-lokalità. Grazzi Alla l-komunità tibbenefika minn dan ix-xogħol li qed isir billi dan il-monument sabiħ tal-Knisja tal-Parroċċja tagħna tal-Qrendi qiegħed jieħu jerġa' l-istat sabiħ tiegħu kif propju forsi kien anke fil-bidu. Grazzi għall-għajnuna u għall-fondi illi qegħdin jgħinuna l-fondi tal-Unjoni Ewropea. Min-naħa tiegħu s-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Chris Bonnet qal dan il-proġett huwa wieħed minn 33 proġett ta' restawr li qiegħda twettaq il-Knisja f'Malta permezz tal-Fondazzjoni għal Patrimonju Kulturali tal-Arċidjoċesi ta' Malta b'investiment ta' 4 miljun euro minn fondi Ewropej. Il-knejjes tagħna, apparti li huma ġojjel tal-komunità huma ċ-ċentru tal-komunità tagħna, huma wkoll prodott importanti għat-turiżmu tagħna u għal dak li huwa l-wirt nazzjonali tagħna u għandna kull obbligu illi aħna nkomplu nippreservaw dawn il-monumenti ta' pajjiżna.